Ikun normali li eluf jerħula lejn Għawdex għall-festi ta' Santa Marija, speċjalment meta dawn jinsertaw joħolqu tmiem il-ġimgħa twil. Din is-sena iżda inkiser ir-rekord hekk kif figuri inizjali juru li nġarru lejn Għawdex madwar 50,000 passiġġier. Ikkonferma dawn in-numri iċ-chairman tal-Għawdxija Channel Joe Cordina. Aħna qegħdin nistennew li f'dan l-aħħar 5 ijiem ser ikunu qasmu lejn Għawdex aktar minn 50,000 passiġġier, ovvjament imbagħad dawn ikunu rridu nerġgħu nieħduhom lura. Dan ser ikun kważi weekend li nista' ngħid li huwa rekord f'dak li għandu x'jaqsam fl-istorja tal-Għawdxija Channel li qasmu dan nies f'Santa Marija f'dan l-aħħar 5 ijiem ta' Santa Marija lejn Għawdex. Tkellimna wkoll mal-kap eżekuttiv tal-Awtorità Għawdxija għat-Turiżmu Joe Muscat li min-naħa tiegħu qalilna li bħal dejjem l-akkomodazzjoni f'Għawdex kienet imfittxija ferm fejn biex wieħed isib post kellu jaħsiblu minn qabel sew. L-istabbilimenti tal-akkomodazzjoni f'Għawdex jirrapportaw xogħol tajjeb, perjodu illi fih ikun infittex minn żmien qabel u kulħadd ikollu bookings minn ġimgħat u xhur qabel. Muscat spjega wkoll li dan il-perjodu jgħin biex idawwar setturi oħra u li b'riżultat tmur tajjeb l-ekonomija Għawdxija. Perjodu illi kull settur ikun qiegħed jistenna għax fih kif qegħdin ngħidu l-ekonomija Għawdxija tkun qiegħda tiġi ġġenerata minn tant nies kemm barranin kif ukoll Maltin. U għal dawk li forsi qataw qalbhom mill-kwijiet twal, Cordina qalilna li minkejja dan l-ammont kbir ta' passiġġieri ħidmet il-kumpanija wassal għar-riżultati. Naħseb li l-mod kif ħadmet il-kumpanija evitajna ħafna kwijiet in-naħa taċ-ċirkewwa u wieħed jista' jgħid illi l-ħin ta' stennija biex wieħed jaqsam lejn Għawdex kien wieħed kważi normali, anzi nista' ngħid li kien ħafna inqas minn dak li jiġri fis-snin ta' qabel.